Fi stqarrija ministerjali l-Ministru Michael Farrugia baqa' jinjora l-fatt li wieħed mis-soldati akkużati bil-qtil tal-immigrant f'Ħalfar iddaħħal fl-armata meta kellu każ pendenti l-qorti. Din l-attitudni tal-Ministru segwi l-mod kif wieġeb lil Net News il-ġimgħa li għaddiet meta baqa' jaħrab mid-domandi tagħna. Min se jġorri responsabilità politika? Ok, f'dal każ issa waħda l-affarijiet. Dal-każ kien minn persuni li kienu il-barra mill-ħin tax-xogħol illi ma wettqux ir-reat. Soldati, Ministru, fil-Forzi Armati ta' Malta. Ġifieri ħajġor responsabilità fuq ġifieri. M'hemm l-ebda responsabilità politika xi ġor. U jekk trid tagħmel qamat ma jnejk dik affarijiet tiegħek. La mat ma jnejna qed tagħmilna inti Ministru meta tgħidilna li ħadd m'għandu jġor responsabilità politika. Waqt is-seduta parlamentari ta' tlieta d-deputat Beppe Fenekadami qal li huwa tal-mistħija kif pajjiżna wasalna sawn li jkollok żgħażagħ bla rimors ta' xejn jisparaw bla doċċ u fakkar kif kien Joseph Muscat fl-oppożizzjoni li rewwaħ sentiment qawwi kontra l-immigranti. Beppe Fenekadami qal li kien dan il-gvern illi kisser ir-reputazzjoni ta' soldati ġenwini għaskapitu ta' promotions partiġjani. Illum għandek iċ-ċertifikat illi biddilt kemm biddilt, kellek sistema illi fallit. Għax taħt imniħirkom daħlu żewġ min-nies ftit wara l-aħħar elezzjoni ġenerali. Żewġ min-nies illi minn dak ġie rapportat kienu supporters kbar tal-Partit Laburista bil-Facebook pages Laburisti sal-mowt. U daħlu wara l-elezzjoni għax issa fl-armata wkoll saret post fejn in-nies jidħlu skont il-kulur politiku tiegħu u jidħlu bla doċċ. Beppe Fenekadami talab mill-ġdid biex issir inkjesta indipendenti dwar kif dawn iż-żewġ soldati spiċċaw fl-armata u wera d-dispjaċir tiegħu għal fatt li l-Ministru għadu ma jridx jerfa' responsabilità politika. L-istess sentiment esprimew ukoll id-deputati Simon Busuttil u Karol Aquilina. B'dan tal-aħħar iżid jistaqsi jekk wieħed mis-soldati involuti kellux każ serju ta' akkużi sesswali li fih saħansitra daħlu anke l-Interpol, iżda il-Ministru naqas milli jwieġeb din id-domanda serja. Matul is-seduta d-deputat Claudette Buttigieg saqsiet jekk il-Ministru kellux xi forma ta' kuntatt mal-NGOs illi jaħdmu fis-settur tal-immigranti.